Kull min jafni forsi jaf li jiena fejn nidħlu jiena u l-familja tiegħi mediċini kemm jista' jkun xejn dawk jitħallew għal każijiet verament gravi. Jiena nħobb ħafna l-affarijiet naturali għaliex fil-verità nemmen li ġisimna kapaċi jikkumbatti mikrobi u viruses, però ovvjament għandu bżonn għajnuna, imma mhux nażnuh. Allura jiena nuża ħafna rimedji naturali u ftit ilu skoprejt din il-brand li hija Otosan. Użajta konna ma nifilħux ħafna, kellna ħafna congestions, użajnija kemm jiena u kemm it-tfal għaliex apparti li hija naturali jeżisti nasal spray tal-babies illi huwa organic, għandu l-extract tal-larinx illi jgħin ħafna iċ-ċirkolazzjoni u l-iktar ħaġa importanti ġifieri dan huwa magħmul minn sea water minn Brittany. Bil-plants tal-aloe vera gel u l-iktar ħaġa li importanti li dawn l-spray m'għandhomx vasoconstrictors illi jinstabu f'ħafna mill-sprays li nagħmlu biex niftħu il-sinuses tagħna u fil-verità jkunu qegħdin iżommu l-mikrobi l-ġewwa. Aħna għandna bżonn noħorġu l-mikrobi meta nkunu morda, mhux inżommuhom il-ġewwa biex ma noħorġuhomx. Li għandha tajjeb ukoll ħanibdu nuża issa fil-fatt xtrajt in-nasal wash l-Otosan dawn huma sachets illi tista' tibda tużhom tħallathom mal-ilma. Issa mbagħad nagħmilkom demonstrazzjoni tagħhom mhux għax tkun xi ħaġa sabiħa. Tamma ġifieri dawn hija xi ħaġa li min pereżempju jibgħati ħafna bi blocked nose u sinuses u l-ħin kollu ma jistax jieħu nifs tajjeb, hija xi ħaġa biex iżommok kontinwament ta' kuljum b'nifsejk miftuħin. Jiena ninsisti ħafna fuq għadin, għalija n-nifs huwa importantissimu. Jekk jien ma nkunx qed nieħu nifs sew, ma jkunx qed jitla' ossiġenu sew għal moħħi, ma nkunx qed nopera tajjeb u ġismi ikun dejjem għajjien. Jiġifieri importanti illi il-passaġġi tagħna nasal passages tagħna jkunu notfa u daqstant ieħor ta' tfal tagħna. L-istess ditta għandha il-Fortus, l-Otosan iġġib il-Fortus li hija cough medicine, naf li jeżistu ħafna cough medicines, imma din hija waħda naturali hija magħmula mill-manuka honey u hija tajba għal min ikollu id-dry cough u anke forsi jekk tkun diġà produttiva bħala sola. Li u sabiħi li b'mistura waħda għandek kemm tajba tfal u kemm tajba l-adulti. Sintendi dejjem importanti li anke tistaqsu t-tabib tagħkom u taqraw l-istruzzjonijiet. Però huma hija ditta li tagħmel affarijiet mod naturali ħafna, ġifieri m'għandekx side effects. U l-ġel forte wkoll użajnieh il-familja tiegħi meta jkollkom dik dawk il-griżmejnek jibdew diġà ishom jarxukom. Dawn huma gels u ma tajbin hekk speċi biex tixrobhom hekk taqbad u tieħu wieħed m'għandhomx toma ħażina lanqas xejn, jiġifieri s'issa jiena ninħobb narma bdew l-affarijiet id-dar. Ħalli meta jkolli bżonn l-ewwel soluzzjoni tiegħi hi li nħalli l-ġisem jistrieħ, nixrob ħafna ilma u nuża l-affarijiet naturali. U jgħaddi, kollox jgħaddi. L-importanti li tistrieħu.